Kif fl-aħħar jiem tħabbar li l-Partit Laburista se jkun qed itella attività politika fiċ-ċentru Laburista tal-Marsa nhar il-ħadd li ġej 26 ta' Novembru bis-sehem tal-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela, dan l-istazzjon tkellem mas-sindku tal-lokal. F'kummenti li għaddilna Josef Azzopardi appella lil pubbliku b'mod partikolari lil poplu Marsi biex jattendi għal din l-attività li tibda fl-10:09 ta' filgħodu. Azzopardi ma naqasx milli jinnota l-ħidma tal-Gvern Laburista bris il-komunità tal-Marsa b'mod speċjali. U fil-fatt fit-12 ta' Diċembru l-Prim Ministru ġej il-Marsa wkoll biex anke saħħansitra jiftaħ daycare center għall-anzjani ġewwa l-binja tal-Kunsill. U dan ikompli ma' xogħol li diġà għamilna l-anzjani u persuni b'diżabilità fejn anke saħħansitra għandna trasport mill-Kunsill biex nieħdu l-anzjani tagħna fi-sptarijiet. Azzopardi nnota wkoll numru ta' proġetti ambjentali li jittellaw fil-Marsa fl-aħħar xhur bilan li jkomplu itejbu l-kwalità tal-ħajja ta' dawk li jiffrekwentaw il-lokalità. Fosthom anke li tajna ħajja mill-ġdid lil ġnien Belvedere u bħalissa għaddej xogħol ukoll fuq il-ġnien Spencer. Flimkien ma' daw iżid ukoll il-ħidma kbira li ssir mal-Pulizija tal-Komunità fejn anke ġiet introdotta Neighborhood Watch ġewwa l-lokal tagħna u dejjem għaddejjin naraw kif nistgħu ntejbu l-ħajja tan-nies tal-lokal. Is-sindku temm jirriafferma l-appell tiegħu għall-attività politika tal-ħadd li ġej fejn innota li l-attendenza ta' dawk preżenti se tkompli toffri appoġġ lil ħidma li qed iwettaq Gvern Laburista.